l-opportunità illi minn partit nazjonalista li n-neset jajdu ħajmut, jgħat propja agonija, rridu nġibuħ partit nazjonalista minn l-ġdijt, zazuħ, ħaj, entuzjast, mimli bil-passjoni ta' tibdil mhux bis internim, ma ta' tibdil li jispira li kapaċ imbidlu l-loħrajn, imbidlu l-pajizna. Ma ma jistaxa mela l-Uzgalja, ma jistaxa mela id-rindelija, ma jistaxa mela għatmeċija, laqas l-organi tal-partit. Jindajem najt, il-partit jien, mux ta' madwari, il-partit muxaħna, il-partit intom. You can be the change. Kull persona jrid jipparteċi pa' u binnaqra ftit jaw xafna tijaw, biex jikun il-bidla. Ma la tistennew xta' uħdu d-darru ta' jidus ħana raw sajam l-Uzgalja? Marru għant l-Uzgalja, morru għant il-partit, morru għant id-rindelija, għajdu l-Uzma, bid-del di, għamel di, ej u kunu parti mill bidla din hija opportunità unika illi kull min verament ħobb il-Partit Nazzjonalista. Memx fej jkun membru, kunsillier, tesserat, kull min ħobb il-Partit Nazzjonalista jew il, il pajjiż Li jiġi għand il-Partit Nazzjonalista. Jisma' fejn jisib struttura fej ikun parti mill-bidla.